Ir-rapporti li sar fuq ir-rimi ta' kimika velenuża tal-Merkaptan jixħed responsabilità fuq Lena Malta għalkemm din qed toqgħod lura milli titkellem. Madankollu l-istess rapport li sar mill-Gvern jeżonora lill-istess Lena Malta għaliex bl-aġir tagħha ħadd ma spiċċa l-isptar. Mhumiex statements serji u dawn l-statements saru kollha vizzjati bid-dewmien li ħadu biex issa meta ħarġet il-biċċa xogħol l-ewwel ħaġa li qalu ħares dawna preskritti da in any case. Stedina li saret lil Lena Malta l-Breakfast News ta' filgħodu ġiet irrifjutata. Lena Malta kitbet lill-pubbliku meta nxtamu l-intejjen għallu li xejn m'għandux qasam magħhom, li mhux huma, li ma jafux Blakes. Il-professur Edward Mallija qal li dan il-każ huwa identiku għal każ ta' meta l-istess Lena Malta tfiet il-Precipitators. Lena Malta għalija m'għandha ebda kredibilità. Leo Brincat li ħasem fil-programm qal li dan il-każ flimkien moħrajn juri kemm il-MEPA mhux qed tagħmel xogħla tar-regolatur. Pożizzjoni Laburista talbet ar-riżenja tal-Ministru. Madankollu fi stqarrija dan qal li m'għandux jaħti għaliex il-każ ma sarx fi żmienu. Apparti minn hekk qal li kemm hu u anke l-Ministru preċedenti ma kienu jafu xejn fuq il-każ. Il-professur Edward Mallija qal li dan mhux aċċettabbli. Ġifieri li ma kontx taf, skużani, ġifieri id-dimentix tara n-nistijak qed jagħmlu, n-nistijak qasuma ma jafux qed jagħmlu għax ma talbux il-permessi meħtieġa, eċetera.